Tabret il-mewt ta' Elio Lombardi, meqjus bħala ikona fis-settur ta' drama lokali. L-awtur, direttur, kif ukoll attur tilef ħajtu fl-età ta' 92 sena bl-aħbar tkun mwassla mill-qraba tiegħu. Aparti li kienu kol pittur, stampatur u ħajjat, bosta u ma dawk l-atturi li ħadmu f'xi film jew serje televiżiva taħt id-direzzjoni tiegħu. Tra kif huwa stmat li Elio Lombardi ħadem aktar minn 149 film. Fost il-films famużi kien hemm George Preka, Il-bniedem ta' Alla. Minn daqs dawk żgħażagħ illi qabel qatt ma ridu jkunu jafu b'xejn u llum ġimielhom qegħdin jitgħallmu l-katekiżmu. Muru tkun imbierek Alla jsetqek fl-għalqa li qed taħdem għalih. Mur, li ssibni dejjem warajk. Id-di u d-do, il-pupa ta' Marsilja u l-imxajtan. Għada naħduħ għand kikku u żarek għala bażili għataħħolek. Issa kif ma neċiex għandek il-ħejla għafad. Il-missier ta' 4 wlied kien twilef ta' Sliema fil-5 ta' Novembru tal-1933 u kien ilu involut fil-qasam tal-films sa mill-1981. U fl-2020 kien ingħata ġieħ Repubblika.